Safer Communities, Smart Policing. Din hija tema tal-istrateġija ġdida tal-Korp tal-Pulizija għal 5 snin li ġejjin. Id-Direttur tal-Istrateġija Jesmond Camilleri qal li l-istrateġija hija msejsa fuq 3 prinċipji, 15 il-priorità u 75 impenn. Dawn jinkludu s-sigurtà pubblika, it-tisħiħ tal-fiduċja tan-nies fil-korp u l-użu ta' teknoloġiji ġodda. Fit-tnedija l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li dan mhux sempliċement dokument, imma weda li l-poplu li l-korp se jkompli jagħti servizz aktar sigur, kontabli u rilevanti. Innota it-tnaqqis fir-rata tal-kriminalità fl-aħħar 20 sena minn 46 reat għal 30 reat għal kull 1000 persuna is-sena li għaddiet. Għalli fl-ewwel 8 xhur tas-sena is-serq naqas bi 19% u spjega li bit-twaqqif tat-taqsima kontra l-vjolenza domestika fl-aħħar 5 snin, ir-rapporti żdiedu bi 68% għax qal li n-nies qed isibu pulizija iktar professjonali u empatiċi. Allura l-istrateġija li qed invaraw illum għandha 3 għanijiet partikolari li nkomplu nsaħħu il-leġittimità għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-xogħol tal-pulizija jkun iktar effettiv jekk għandek l-isħubija mal-komunità, li l-komunità taf dak u tħossha parteċipa fix-xogħol tiegħek. Li allura nkomplu nagħmlu minn pajjiżna pajjiż iktar sikur, infakkar kif pajjiżna huwa klassifikat mal-10 l-aktar pajjiżi sikuri fid-dinja, imma li fuq kollox inkomplu nadattaw u fuq kollox nadattaw it-teknoloġija fix-xogħol tagħna. Iċ-chairperson tal-Bord tal-Governanza l-Professur Xavier Formosa qal li dan il-pass huwa riżultat ta' 10 snin ta' progress kontinwu. Il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri semma 4 eżempji ta' riżultati miksuba fosthom ir-rieda tal-Gvern li jneħħi minn idejh il-ħatra ta' kummissarju, il-pulizija fil-komunità mal-pajjiż kollu, bilanċ bejn pulizija fl-assess u fit-toroq, taqsimiet speċjalizzati bħal ta' vjolenza domestika u road policing u l-introduzzjoni ta' għodda ġdida bħal body cams. Innota wkoll li l-omiċidji kollha fl-aħħar 6 snin ġew solvuti. Korp tal-Pulizija aktar uman u hija realtà. Speċjalment fl-aħħar snin imxejna anke li nikkomunikaw mal-komunitajiet, pereżempju fil-lokalità li tgħix, jekk tidħol Facebook hemm il-grupp tal-Pulizija tal-lokalità tiegħek jew tal-komunità tiegħek. Hemmhekk inti tikkomunika b'mod dirett mal-pulizija tiegħek. Taf kienu l-pulizija tiegħek, tista' tkellmu, tista' ċempillu, tista' tibatlu fuq social media, dik qed wassal biex finalment in-nies iħossuhom aktar siguri, finalment iħossu aktar relazzjoni mal-korp tal-pulizija. Id-Direttur Ġenerali tat-Taqsima tal-Istrateġija Stefania Zgandurra innotat li l-istrateġija tal-5 snin li għaddew waslet għal bosta riżultati fosthom titjib fil-komunikazzjoni tal-korp man-nies u titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-uffiċjali.